L-ewwel jum tas-sena reġa' kien immarkat mill-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi kollu lejn id-Dar tal-Providenza. Somma għal dis-sena hija 1,253,453. Din kienet is-somma sabiħa li nġabret permezz tad-donazzjonijiet mogħtija matul il-festa ta' ġenerożità bris din l-istess dar. Matul din il-maratona il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg flimkien ma' Sara, ikkontribwixxew bisħieħ u ħeġġew lill-poplu Malti u Awċi kollu sabiex ikun ġenerus u jagħti donazzjoni għal għan nobli. Bħal kull sena il-festa ta' ġenerożità bdiet b'qudiesa ċelebrata mill-Arċisqof Charles Cicluna fid-9:30 ta' filgħodu fil-kappella tad-dar. Aktar tard imbagħad fl-10:30 bdiet il-maratona li jittennet fil-parkeġġ tas-Siġġiewi u li baqgħet għaddejja sa nofs il-lejl. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Cicluna appella biex fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida nuru barka lejn xulxin u nħarsu lejn xulxin b'kompassjoni u imħabba li huma tant neqsin fid-dinja tagħna tal-lum. Fit-tmiem tal-maratona Monsinjur Martin Mikalle fid-direttur tad-dar awgura li s-solidarjetà murija lejn id-Dar tal-Providenza fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida tibqa' sejra matul din is-sena ma' dawk kollha fis-soċjetà Maltija li għandhom bżonn l-appoġġ. Il-maratona bris id-Dar tal-Providenza xandret fuq l-istazzjonijiet televiżivi ewlenin fosthom fuq Net Television.